Quddiem wieħed mill-ikbar skandli fil-Partit Nazzjonalista fl-aħħar xhur, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għalilna biss jekk nieħdu xlif. Ridna nistaqsuh dwar l-iskandlu fejn Mario De Marco sarlu xogħol minn wieħed li sema fil-lista tal-Panama. Iżda kellu dan biss xi jgħid. Dr. Busuttil, ma tkun bil-lif. Kienet il-Malta Today li nhar il-ħadd li għadda żvelat dan il-każ skandalus u jumejn wara kiteb dwaru Simon Merċieqa. Merċieqa huwa wieħed minn dawk li l-Partit Nazzjonalista qabbad biex jikbu r-rapport tat-telfa. Iżda dwaru Tony Abela għalilna hekk. Dr. Abela Simon Merċieqa għal il-Dr. Simon Busuttil biex il-Mario De Marco jaqbad u jitħdaq ta' il-barra. Dak jgħid ħafna ċuġati. Temmen il-verżjoni ta' Mario De Marco? Jien nemmen il-verżjoni tal jgħidu l-partit tiegħu. Ġifieri ma temminix il-verżjoni ta' Dr. De Marco. Nemmen dak li jgħid il-partit tiegħi. Mhux li tivvintaw intom. Intant staqsejna deputati oħra jekk kinux jagħmlu bħal De Marco u jħallu jsir xogħol fid-dar tagħhom mingħajr ma jħallsu għal 5 snin. Ħadd ma qalilna iva, iżda mbagħad qalulna li jemmnu lil De Marco. Kont tagħmel bħal Mario De Marco ma tħallas għal xogħol li sar fil-Gvern. Ħanajdlek il-bieraħ irrisponda sew Mario De Marco. Temmu manti? U żgur li nemmnu, Alla ħares le. Ġifieri temmu. Iva nemmnu. Kontu tagħmlu bħal Mario De Marco ma tħallsux għal xogħol li jsir fid-dar tagħkom għal 5 snin sħaħ. Isma' d-diskorsi tal-bieraħ u għandek sena biex timla l-aħbarijiet. Kontu tagħmlu bħal Dr. Mario De Marco. Ersalem. Tista' tgħidli jekk temminx il-verżjoni ta' Mario De Marco. Temmen il-verżjoni ta' Dr. Mario De Marco? Naħseb ma ta' statement il-bieraħ ċar fil-Parlament u nemmen il-verżjoni nemmen 100%. Grazzi. Kont tagħmel bħalu ma tħallas għal xogħol fid-dar tiegħek tħallas 5 snin wara. Temmu lil Dr. Mario De Marco? M'għandix raġuni għalfejn ma nemmnux, insellem. Nemnu Dr. De Marco. Temmu Dr. De Marco? Iva nemnu.